wara il-waqfien mill-lig tal-Jubilee u issa ta' Trophy, għarġajna ħanibdew l-aħħar żewġ logħbiet biex jagħlaq l-ewwel parti. L-opening round tagħlaq din il-ġimgħa, mhux fil-weekend, din il-ġimgħa. 6, 7 u 8 ta' Jannar. Fejn hawnhekk tibda tersa viċin issa li huma l-aħħar erba' ta' min-naħa t'isfel min-naħa ta' fuq. Il-miegħi għandi lil Rowan Camilleri, Rowan li kien ġurnalist ma' Replay, konta rasek, Hamronis, qiegħed skontu MOC, skontin Komitat Olimpiku Malti. Fil-Komitat Olimpiku Malti, Sports. U għamel bla dubju sifer il-Conference League. Għamilta kollha. Anka qabel minn qualifications? Ma barra qualifications, li għamiltu ma ħamrun barra waħda Samsung. Samsung Sport biss, muħarċ. ċedejta lil... ċedejta li ċaħat ieħor. Sandro. Ma stajċ ġifieri. Le, ekku. U kienet sabi ħafna dik. Kienet sabi ħanka l-ground kien sabi. Il-ground u għednu l-izba. Tisbaħ ground naħseb. Dak il-lik. Eżatt, ma stajċ. U Rowan huwa wieħed li jieħu ħsieb jagħti każ ħafna iħuf dwar it-transfers. U issa żmien it-transfers minħabba kulħadd jaf fejn qiegħed, fejn wasal, fejn kważi wasal, allura issa jibdew jinbidlu. Dak li ma wasalx jibda jibdel u dak li wasal forsi jżid jew jagħmel l-aħħar imbuttatura. Tinsiex li min issa taf tkun l-ewwel bħalma ġara s-sena l-oħra ma jfisser xejn. Ma tirbaħ xejn. Ma tirbaħ xejn. Dan huwa l-istil ta' lik li għandna. Stil sabiħax minħabba l-fatt li kieku u kif inhu l-lik għandek jekk toqgħod qis. Għandek ara Floriana quddiem, Hamrun 28 punt u Valletta u Sliema 25 punt. Wara round 21 jidher li ma jistax l-ekkum. U baqa' mbagħad logħba oħra, żewġ logħbi barra dawk qed insemmi. Allura jitilfu tnejn minnhom jew qisu l-lig jibda jispiċċa jinqata' u jitlef interess. U dan hu l-interess tal-istil tal-MPL ġdid tant li bdew tar it-tieni coach. L-ewwel coach tan-Naxxar telaq. Dan il-coach Pawlu Zammit ta' Sliema jidher li biftehim spiċċa minn ma' Sliema u dwar dak jekk tistennew fil-rokna tagħna ta' dan il-podcast ta' Black Antonieri ħa nisimgħu x'kellhom jgħidulna il-Kumitat ta' Sliema, il-Viċi President ta' Sliema u Gżira wkoll coach Gżira wkoll u xek Clive Mizzi u mar Darren Abdilla. Clive Mizzi u kien raġla l-ewwel wieħed u kien raġa mar lura Abdilla. Darren Abdilla. Darren Abdilla. Dak imma tkunna tkellimna fil-bidu għax kien hawn il-President tagħhom u dak huwa ħabib kbir jaħdem miegħu Abdilla. Ma' Charlon. Ma' Charlon. Ġifieri għalilna wkoll l-istorja kollha. U għalilna wkoll kemm kien raġel Clive Mizzi li stess qallu isma' ġib il-Darren Abdilla. Clive Mizzi huwa gentleman tal-futbol Malti ta' ġifieri. Llum nisimgħu wkoll kemm hu hekk Pawlu Zammit. Però żied il-qudiem. Sa tant il-ġimgħa l-oħra jiena kont semmejt 4 plejers ta' Hamrun sem kont wasalt. U int Hamrun iskun ta' fiżjed. Suppost. Kont semmejt 4. 4 li ġifieri li se jitilqu. Jidhru li se jitilqu iridu jkun ftehim magħhom biex jitilqu. Jien semmejt il-number 77 Ħaġġi. Wieħed minnhom. Il-Kaġenovic.
Dika xejn. Number 20 pero rajtu question. raġajiet hemm. U bitluq ta' Simkus issa jista' jkun. Semmejtu Simkus jien ukoll. Jista' jkun li Kadanovic jista' jkun li jibqa' ma' Hamrun. Però m'hemm xejn ċert. Però bitluq ta' Simkus issa il għaliex kien hemm question mark anke Simkus kux ħajbqa' jew le. Jiġifieri jiena qed nimmaġina illi wieħed minnhom kellu jitlaq. Jiġifieri li bitluq ta' Simkus jista' jkun li Jovan Kadanovic jibqa' ma' Hamrun. Però xejn ċert. Fil-fatt għal din logħba msejjaħ. Ekku, le, huwa għadu parti Msejjaħ. Eżatt. U kien hemm Junior Ġile. Dak ma kważi ma lab xejn. Kważi ma lab xejn. Eżatt, jiġifieri dak wieħed minnhom. Però xemm iżjed minn Hamrun. Ara il-Hamrun naħseb wara din l-esperjenza kbira. Jafu li biex jarġgħu jagħmluha jew anke aħjar jridu jirpullik. Le jrid il-pullik, żgur hux. Mhux hekk? Bit-tieni post ma Għax inti- kien. Bit-tieni post tkun ħafna iżjed diffiċli. Illa għaliex inti meta terbaħ il-lig tmur qualifications tal-UEFA Champions League u jekk inti qed tipponta lej issa il-President Joseph Portella qal illi next step hija li jipponta għal Europa League. Imma jien ngħidu li terġa' tipponta biex tmur league phase tal-UEFA Conference League. Li Joseph Portelli ma tantx nitħaq jien. Nitbissem. Kien hawn minn daħaq ma' Ej, l-ewwel wieħed. Eżatt, fil-fatt jiena kont ċettiku ħafna l-ewwel darba li kien qal jiena mort press Da waħda conference minn ta' u xi jagħmel li jimma. kien qal li tidħol fil-gruppi ma llum il-ġurnata. Flajtu sini kollu. Eżatt. Il-patt biex tidħol għal Conference League huwa iħfef jekk inti l-ewwel tieħu l-league tmur UEFA Champions League u tinqala mill-UEFA Champions League il għaliex l-avversari se jkunu inqas tajbin. Mhux qed ngħidu li ma jkunux tajbin, imma jkunu inqas tajbin. Jiġifieri kif qed tgħid inti biex tasal terġa' għal dan it-tragward l-iktar ideali hija li terba' l-kampjonat. Lekku. Ġifieri terba' l-kampjonat tmur UEFA Champions League u minn hemmhekk ovvjament UEFA Champions League irridu nkunu realistiċi li biex tasal fil-UEFA Champions League tkun biex tasal fil-gruppi tal-UEFA Champions League naħseb li fadal ħafna x'wieħed jaqdef. Iżda mbagħad meta tinqala ħadd tmur Europa League. L-avversarji tal-Europa League huma avversarji tajbin ukoll il għaliex Hamrun din id-darba ġew ma' Dynamo kif, jiġifieri wieħed mill-timiet. Iżda mbagħad meta tinqala tmur Conference League l-avversarji ma jkunux daqshekk fil-fatt Hamrun ġew ma' Żalgiris tim li għalkemm kien validu. Xorta waħda kien tim li tista' U terba'. jien naħseb insemmilek Hamrun kien rajthom kollha fuq it-television ma rajthom kollha. Li Hamrun naħseb talmu ħafna minnha din. Li ma jistgħux jarmu ċansijiet Ekku, bħalma ramew. eżatt, eżatt. Kienu daħlu ħafna iżjed flus. 100 eluf. Plus li setgħu għamluha. Setgħu għamluha. Fil-fatt, chances bdew mill-ewwel fl-ewwel logħba ma' Żalgiris fil-Conference League. Ma' Żalgiris qualifications kienu tilfu tnejn b'xejn. Kienu fallew ħafna chances. Ħafna chances. Kif ġew hawnhekk imbagħad home ħadu chances li kellhom fil-fatt u xorta waħda kienet diffiċli, ġifieri għala kemm chances toħodhom kollha fil-fatt rebħu bil-penalties. Ġifieri kif qed tgħid inti, fallew ħafna chances, ġifieri ma nsemmi xejn hawn Malta kontra Lausanne ta' Switzerland. Għamlu kellhom mhux draw, kellhom jerbħu l-logħba. Issa dik għalija kont nħossha bħala l-iktar waħda diffiċli. Dik waħda mill-iktar diffiċli. Qed titkellem Svizzera, Lausanne, ġifieri. Away ma' Jagiellonia ġol Polonja, ġifieri minn tal-inqas draw. Kellha tiġi l-logħba fallew chances ukoll. Ġifieri f'dan livell hawnhekk tista' tfalli ċans tirkupra fil-kampjonat Malti, f'dak il-livell kif tfalli ċans jew ħataqla gow, jew ma jerġax jiġi, fimt? Ġifieri biex jiġik ċans mal-gowler f'dak il-livell mhux ħajjiġik il-ħin kollu, fimt? Għalhekk jien nemmen li Hamrun se jagħmlu minn kollox Eżatt biex jafu li għandek Florjana fallew is-sena l-oħra meta qatt ma ħolmu li sa jfallu. Tajjeb. Serqu ilhom Hamrun bil-futbol ta' bil-futbol. Eżatt. Serqulhom il-kampjonat Hamrun. Kienu konsistenti l-Florjana. U issa Florjana se jerġgħu jagħmlu minn kollox għax lilhom qed nara il-ġlieda. Jiena bħalek ngħid. Fil-bidu kont nara Sliema, però Sliema issa bil-coach
tittara kif ħataffettwa. Jista' jinbidel. Kif ħataffettwa, ovvjament aħna iktar ma jkun hemm timijiet li jkunu qed jiċċelenġjaw, ovvjament ikun isbaħ lik, ġifieri jalla sliema wkoll. Anke bejniethom itelfu l-punti. Right, ma nistgħux nsew il-Valletta, il-Valletta huwa tim validissimo, m'għandix dubju kont se semmih. Però Floriana, jekk ikolli nagħti analiżi ta' Floriana huwa l-iktar tim konsistenti, naħseb. Ħallew il-bażi tat-tim ma għamlux ħafna bidliet. Il-bidliet li jagħmlu kienu kollha bidliet validi ħafna, ġifieri nsemmi hawnhekk għandu qudiemi Federico Varela midfielder tajjeb ħafna, Portugiż. Sujam ħafna, Charles Mobwa huwa plejer li kienet jilgħab fl-Africa Cup of Nations issa ma' Tanzania, ġifieri huwa plejer validissimo. Mbagħad għandek il-plejers l-oħra li kienu hemm l-istaġun li għadda u dis-sena aktar daħlu fit-tim bħal il-Maltin, pereżempju, fil-midfield għandek Jay Grek. Kont se nsemmihulek. Jay Grek huwa kuġin tiegħi ma rridx nistema' bajs. Immens joġobni, ħaġa ħamruni. Imma barrek li għandu jitqatel, jgħin tim fil-ground. Il-work rate tiegħu. Anke ma jmiss il-ballun. Imexxihom huwa coach ieħor fil-ground. Eżatt, huwa leader. Tifhem? Għandu d-DNA ta' missieru. Ekku. Ta' ġifieri hekk niftakru wkoll jien. Ta' Marco Grek. Imma Floriana kull ma jridu naqra iżjed supporters inħossin. Support huwa importanti ħafna, u jixirqlhom konsistenza fis-support għax huma jekk Floriana jiġu fl-logħbiet deċiżivi kapaċi tellgħuhom in-nies. Imma mhux konsistentament matul l-istaġun. Naf ħafna supporters tal-Floriana ġifieri għandhom passjoni lejn. Kif jaraw l-belt? Minn kullu kien jħorġu, jisaw il-din. Kif qed tajt inti, huwa importanti li. Dejjem jiġu jagħmluha. Speċjalment, irdu jagħmluha dejjem, speċjalment meta jafu li t-tim huwa validu u kapaċi jerbaħ l-onuri, ġifieri dan huwa tim li kapaċi jerbaħ l-onuri, ġifieri 100%. Rowan, taħseb li issa li sa jibda l-iktar parti jibsa il-parti li issa ħankun nafu minnu champion u minn sajaħa tajjeb baqtul, immemedi, pero sa jimbidlu players, sa jimbidlu coaches, jista' jkun li ħadd m'għandu jserraħ moħħu iktar? Le, ħadd m'għandu jserraħ moħħu żgur. 100% kemm man-naħa isfel kull laqas man-naħa ta' fuq. Jiġifieri f'dan l-opening ground, bottom 6, ġifieri għandek l-ewwel tnej Gżira u Hibernians illi f'dan ir-round tista' tgħid illi għandhom konfront bejniethom kważi huwa bla storja. Gżira ċaqalqu, Gżira ċaqalqu ħafna, again, ma rrid kien hemm momenti Gżira qishom sejjen il-baħar. Il-Gżira ilhom 7 logħbiet unbeaten minn meta ħadhom Deren Abdella u jekk ser żbar 4 consecutive wins. Jiġifieri minn meta ħadhom Deren Abdella għadhom ma tilfux. Ekku, eżatt. Jiġifieri ma rrid ngħid xejn kontra l-coach ta' qabel imma hija statistika reali u hija realtà li minn meta ħadhom Deren għadhom ma tilfux u Gżira għalhekk qegħdin mal-bottom 6 għaliex tilfu il-punti fil-bidu li kieku Gżira dan il-momentum bdew mill-ewwel bieħ kieku qegħdin jiġifieri bottom qegħdin top 6 u kieku qegħdin ta' fuq. Gżira u Hibs qegħdin f'dan l-opening ground. Però f'dan l-opening ground. Żgur m'għandhomx inkwiet mill-aħħar żewġ postijiet. Flimkien ma' Sabbar. Flimkien ma' Sabbar, eżatt. Però, insomma, mostra qegħdin hemm ukoll għax punti differenti. Eżatt, mhux hekk. Però ma tistax tarmi l-Gżira, issa tgħidilni inti forsi sa jibdu xi plejers ukoll sa jżidu. Eżatt. Gżira żiedu diġà. Sliema sa jżidu smajt xi difensur Serb. 99% ikun xi wieħed xi ftit itwal minni żgur. U daqsxejn itwal minnek. Mhux ħażin, u daqsxejn itwal minnek mhux ħażin. Gżira wkoll żewġ difensuri żgur, wieħed Kanadiż u Serb ukoll u ħadu midfielder promising minn il-Furjana Malti Nil Kassar ta' 21 sena. Ġifieri Gżira
u ma marrufin li jmorru għal-players bħalma kienu ħadu l-Brooklyn Borch, il-Land Borch, li jmorru għal-players jkunu promising, jkunu under 21, under 21 national call-ups, ġifiri dak huma akwisti li jkunu ħarsu għal-futur, long term. Però l-barranin ovvjament ikunu. Kulħadd jinsihom u warajhom bil-kwietu. Eżatt, u jħodhom, eżatt, u hija sistema tajba ħafna. Dawk issibhom inti dejjem irid ikollok nukliju ta' Maltin tajbin. Il-barranin għandhom sakemm jibqa' kif inhu għaliex aħna nisimgħu ħafna li ħadd tkun unlimited. Ma ejja ngħidu kif inhu bħalissa nukliju ta' Maltin tajbin irid ikollok ukoll. Ħamrun qed li sajneħu bil-kmiej. Ma sa jżidu metlix. Fimni, Ħamrun Sa jżidu żgur. Żiedu diġà attakkant Kolombjan li lab f'livelli speċjalment fl-Italja anke serja ma' Cagliari u hekk Damir Setter huwa striker. Ovvjament qed irridu narawh għax dan aħna nkunu nafu bis-CV tiegħu imma tittara x'ikun ovvjament fil-ground huwa akkwisti kellhom bżonn żgur striker speċjalment meta telaq Semir Smailagic, il-Bosniak. So hemmhekk offensivament naħseb il Ħamrun fl-attakk m'għandhomx iġibu iżjed. Qed jissemma Tjune jridu toħlabra naqra. Tjune fil-bidu tas-staġun kien tekniku ħafna kif għalli ħafna ċansis aħna semmejna l-logħba tal-Ozjen. Jiġifieri dik il-partita kellu jiskorja minn tal-inqas żewġ goals. Pero huwa tekniku ħafna u huwa plejer li investew ħafna fih fil-fatt. Bħalu jinta, Turam tal-Inter. Ġim mal-Inter. Ħafna jfalli u jġani nidej. Eżatt. Ġifieri Tjune Ħamrun investew ħafna fih fil-fatt għamlu l-kuntratt ta' 5 snin. Tjune huwa għal min ma jafx forsi ftit jafu Tjune huwa plejer b'kuntratt ta' 5 snin. Jiġifieri dan investew fih fit-tul. Għandu potenzjal, huwa tajjeb, ġifieri plejer jista' jgħaddi minn momenti diffiċli, 100%. Dejja jagħmel 21 sena, jiskorja speċjalment plejer fl-attakk. U l-gows issa tridhom ta'? Gows issa tridhom, eżatt. Ismani, Tjune skorja żewġ gows determinanti ħafna. Home away. Għaddew. Eżatt, kontra RFS. Kontra RFS kemm hawn u kemm ġewwa Latvja, ġifieri għamel żewġ gows li kienu importanti ħafna għal Ħamrun biex waslu sal-league phase. Ġifieri Tjune, kif qed tgħid inti l-ewwa plejer attakkant jekk isib ix-xibka darba darbtej, nemmen li l-potenzjal qiegħed hemmhekk. Naħseb li Ħamrun jista' jkun li jżidu plejer ieħor fuq wara, difensur ukoll, m'għandix ismijiet imma qed naħseb li jżidu difensur u midfielder ieħor. Qed ħarsu lejn midfielder ieħor. Matthew, is-saga Matthew hija bla dubju li Ħamrun qed jippruvaw la huwa available. Naħseb diġà kelmuh żgur. Illum ħarġet ukoll l-aħbar illi qabel ma ġejta u ma kelli bżonn u ma kellix ċans naħdem fuq illi Valletta wkoll kelmu lil Matthew Kullajmir. Li naf żgur huwa li huma lid-demands ta' Matthew Kullajmir huma għolin għall-kampjonat Malti. Matthew Kullajmir kellu paga għolja ġewwa l-Greċja u r-rappreżentanti tiegħu għax daw ir-rappreżentanti tiegħu kienu qed jitkellmu ovvjament jidher li ma tantx qishom iridu jinżlu minnha bla dubju in the back of his mind u in the back of his representative's mind. Ovvjament ikun hemm timijiet barranin, naħseb li ċanses u jixtieq li jibqa' jilgħab barra bħal kull plejer ovvjament Malti. Ma tieħx tort. Għaliex il-level huwa li hu. Però nemmen Ma fejn qed jissemma l-iktar? Mhux qed jissemma f'pajjiżi. Pajjiżi mhux qed jissemma. Ġifieri maċċ għandna ismijiet jew pajjiżi fejn hemm interess fih Matthew Kullajmir. Ġifieri fuq dik ma nistax nirrispondik, però li hu żguru li jekk Matthew Kullajmir ma jistibx tim barra, jiena naħseb li l-favoriti netti li jieħduh huma Ħamrun Spartans. Jiena nemmen issa jew tixtieq.
Fil-verità, ħana jidlek. Ġelednix ma nisprova boost. Għax ma la joħorġu għattak għamlu fuq dat siġġu li għat fuq u jena xena u minn attakkani mux ħazin, ma jġara ġej. Jena naħseb li. Naħseb siħbet ta' bik il-kara. Jistajku. Ma ġara ġej, jena nirrispetta li kullħat xorta. Naħseb li il-favoriti li jħduħu ma ħamrun jekk ma jmurx barra. Ovvjament nibqa' nsostni li l-priorità ta' Matthew Gullajmer hija barra u hekk għandu jkun. Però jekk ma jmurx barra Matthew Gullajmer jifirma ma' Spartans. Jagħmel differenza play. Jagħmel differenza 100%. Matthew Gullajmer qabel ma mar barra minn Malta kien plejer li jagħmel differenza kbira. Di jista' jikkonfermaha kulħadd meta ma kienx jilgħab Matthew Gullajmer minħabba xi injury jew xi suspension ħamrun dejjem batew. Aħseb wara issa, ġifieri, inti meta tmur tilab f'livell li. Meċċu kien ma' bik il-kara wkoll. Ukoll. U kellhom il-Salerno. Il-Satarjano li qed jilgħab fil-tieni diviżjoni tal. Bik il-kara tibħu żewġ pejjeż kbar. Qegħdini, importanti. U rew iż-żewġ pejjeż kemm jagħmlu differenza. U rew fejn qegħdin illum. Satarjano ħassew bik il-kara 100%. 100% bħalma ħassew l-Alessandro Coppola illi se jerġa' Raġa' lura ma' Birkirkara. U nemmen li fid-difiża Alessandro Kienet Coppola. kaċċija kattiva ħafna dak fuq. Iva, kienet kaċċija kattiva ħafna. Li jien konftit lilkom jew le. Niet żgur żgur għaliex kienu qegħdin jiċċellenġew flimkien. Coppola żgur li ħajkun plejer li se jkun qed jgħin fid-difiża ta' Birkirkara. Il-tul tiegħu. Il-tul tiegħu, eżatt. Tul tiegħu sabiħ. Eżatt. U defensur tajjeb. Defensur u jkun qudiem għal-gowl. U defensur tajjeb, eżatt. F'set pieces u hekk ovvjament Coppola ħajkun jagħti 100% u bit-tul għandu. X'għandek sabiħ iżjed? Floriana. Mela, Floriana ħadu żewġ plejers illi ħabbruhom f'Diċembru, ġifieri, huma żewġ plejers mill-Bosnja, Alen Kurdalic u Kenan Dervisakic. Dervisakic huwa plejer illi inti semmejt lil Merlin Hadzi. Ta' min jgħid li Merlin Hadzi kien plejer illi qed jissemma li jmur ma' Floriana. Ġifieri. Dan Kenan Dervisakic huwa plejer illi jilgħab simili ħafna tiegħu. Jiġifieri l-option ta' Hadzi kważi impossibbli. Għaliex dan jilgħab fl-istess pożizzjoni tiegħu, huwa plejer li kapaċi 1v1, imur ħafna 1v1, kapaċi ġifieri bħalma huwa Hadzi, u għalhekk naħseb illi minħabba raġunijiet jew ta' paga jew affarijiet oħra, Floriana marru għal dan Kenan Dervisakic. Fuq Kurtalic huwa midfielder, huwa holding midfielder illi mill-ftit li smajt jiena ħalla impressjoni tajba s'issa, ovvjament irdu naraw ħadd fil-pitch jista' jkun li jkun plejer illi jkun qed jilgħab fil-partita ta' għada kontra Ħamru. S'issa Floriana, dawk ma nemminx li Floriana ħajkunu attivi daqshekk f'dan is-suq ta' trasferimenti għaliex inti meta għandek tim mhux ħaġġib ħafna barranin meta inti għandek tim diġà fl-opinjoni tiegħek kważi komplet. Sliema naħseb ħajżommu l-kolħat l-istess ħalif il-dak is-ser. Qed inxhom. Sliema defensur. Għax tkellimt mal-Viċi President fuq it-telefon il-bieraħ. U issa bagħat li messaġġ issa noħorġuh ukoll. Okay. Għalli żewġ affarijiet li tkellimna u laqatni wara li faħħar il-mod kif irraġuna magħhom u kif għadu jgħin Pawlu Zammit. Very interesting. Gentleman. Ta' Ġulija, ta' raġel li ju. Bla dubju. Però għalli żewġ affarijiet. Għalli għaxir li weġġatni, ora personali għala din, imma Viċi Presidentu, għalli li weġġatni b'kull rispett lejn Swieqi li ma nemminx li kellu jkun il-coach li jagħmel id-differenza kontra Swieqi. Ekku. Tim bħal manna ħna. Mhux ekku. Tifhem? Għalli għalhekk ma rridx nippunta din-logħba lejn Pawlu Zammit u għandu raġun. Għandu raġun, 100%. Mhux biex iwaqqa l-Swieqi. Is-Swieqi għandhom tim tajjeb li manġor qed imexxihom tajjeb, imma Sliema huwa tim qawwi bħalissa. Jekk inti ħatinqala ma' tim ta' Challenge League, issa Swieqi huwa tim tajjeb kemm huwa tim tajjeb huwa tim ta' Challenge League.
Mxek, bla dubju li inti l-expectations tijak li inti tgħaddi kontra tim ta' Challenge League. Ġifiri, fil-waqt li ma. ħadu daqqa fil-loba u xejn. Fil-ġubili. Fil-ġubili. Eżatt. Però mbagħad rebħu. Mbagħad rebħu kontra Għax mbagħad hemm qisu nġabru. Eżatt, mbagħad rebħu dik il-partita. Jiena naħseb li d-deċiżjoni tal-coach, għalkemm jiena I don't blame Pawlu fuq ir-riżultati, jista' jkun illi issir minn biex tagħti dak ix-xokk. Il-tim jatem, ma nsemmu xejn Slima ħadu tnejn mill-aqwa barranin li kien hemm is-sena li għaddiet. Ġifieri Rocco Pirsa ta' Amru, tal-imħallsin. Wieħed u mħallsin. U Fernandinho tal-Florjana. Ġifieri daw, żewġ għalli ġaħat minnhom hemm fil-administration għalli għandna oħra farsa ħadd ma jitlaqna lilna. Għax ħarsin tajjeb u mħallsin. Ħadd ma jitilqek u ma sax kaċċieħ. Jekk għandek il-kuntratt titħalli ħsar aħħar jekk ma jaċċettax. Ġifieri t-tim jatem Maltin tajbin ukoll, ġifieri jista' jkun li jagħmlu xi rtokki issa ovvjament ta' forsi attakkant ieħor. Min taħseb li jista' jkun coach? Jien smajt li għandhom barrani qed jistudjaw, ma nafx minnu, u hemm Malti. Il-Malti ġieli f'moħħi Gilbert Aġus. Imma da ekku. Informazzjoni fuq ma' min qed jitkellmu m'għandix. Li Gilbert Aġus huwa coach available, dak huwa fatt. Jista' jkun li qed iħarsu lejn dik l-option ukoll, Slima. Ma nafx għal xi ħaġa ta' jgħidli illi se jmorru għal coach barrani. Darba. Ġifieri xi ħaġa ta' jgħidli se jmorru għal coach barrani u forsi b'mentalità naqa' differenti mill-futbol Malti. Kif għadna t-tim jatem, dak ix-xokk li jitlaq coach issa sar ukoll u naraw kemm se jkun qed jaffettwa. Jiena nemmen li Slima huwa wieħed mit-timijiet to beat suppost għandu jkun u wieħed mit-timijiet li għandu jiċċallenġja għall-onuri. Il-Belt? Il-Belt meta sirt naf illi se jkun president tal-Belt Claudio Grek. Claudio Grek jiena nafu personali u ħabib tiegħi mill-ewwel għadt li daw ħajamlu biċċa xogħol tajba, 100%. Ġifieri rispettivament mill-kulur politiku u kollox, Claudio Grek jekk ħajidħol għal xi ħaġa se jagħmilha sew u bla dubju ta' xejn dan kulħadd irid jarah. Kulħadd eżatt bil-provi. Il-Belt ovvjament kellhom ran tajba ta' 10 logħbiet unbeaten. Ġifieri wara li titla' minn Challenge League mhix faċli tagħmel 10 logħbiet fl-ogħla diviżjoni unbeaten. Bla dubju issa wara li ħadu t-telfa jisom żelqu daqsxejn. Wara li ħadu l-ewwel telfa, tilfu ma' Zabbar ukoll, tilfu ma' Slima fil-lig wara li rebħulhom il-Jubilee Cup. Bla dubju li qed ibagħtu ħafna fid-dipartiment offensiv, jiġifieri għandhom bżonn striker. Semmew xi ismijiet fosthom. Lil x'ismu hawn. Il-Jefferson Diassis. Jefferson Diassis. Personali niftakar kont rajt l-ewwel logħba ta' Qali u Slima. U niftakar kien hemm nistalbeħ bibtiegħi fil-kumitat. Ħansemmiw dak wieħed minn ħabib tiegħi forsi tiegħek ukoll. M'għadux fil-kumitat imma Pawlu Spitieri. Tiegħi kbir mhux ħabib tiegħi. Qedtu Pawl dak 94 għandi kun kien jilbes Jefferson. Jefferson 94. Qedtu dak minn fejn Madonna ġibtu. Għax żied ħafna fil-wejt. Lukaku. Żied ħafna fil-wejt. Differenza xibka minn fejna. Jefferson laqgħu Malta ħafna, laqgħ ma' Gżira u kien wieħed mill-aqwa strikers. Kien wieħed mill-aqwa strikers ta' Malta, ġifieri. Però jiena kif rajtu bħalek jidher li żied ħafna fil-piż. U minnu kien dejjem fih kif plejer, iżda d-darba żied ħafna fil-piż. Mid-dera kien hemm ftehim reċiproku bejn iż-żewġ partijiet fejn Valletta wkoll faħru ħafna l-atteġġjament tiegħu kif spiċċaw ma' Jefferson, iżda issa ovvjament iridu jirreplacejaw bi-striker. Ismijiet smajt bismijiet
Beda jissemma fil-bidu Semir's My Luggage li spiċċa minn Hamrun. Ġobni dak il-plejer. Jiena wkoll għandi opinjoni pożittiva fuqu. Jidher li l-paga tiegħu ma kienx waħda baxxa wkoll jista' jkun li dik l-option għalhekk ma ħadux il-belt. Issemma wkoll Rafael Lopez. Rafael Lopez huwa striker li kellhom Hamrun ukoll, Brażiljan, tajjeb ħafna ukoll. Jista' jkun li l-belt qed jitkellmu ma' Rafael Lopez ukoll. Dak Johnny sar minnu. Johnny kellu problema fiżika. Fil-fatt Johnny la. Dak inħobbu għaxin Johnny ta'. U għaxasina. Għasiru ukoll, le, allora. Tara. Eżatt. Kellu problema fiżika, fil-fatt lab ftit anka kontra Zalgiris dil-qaw Malta. Iżda l-problema fiżika li kellu baqgħet tinsisti, fil-fatt ma rreġistrawx bħala wieħed mill-plejers għallik. Mill-informazzjoni li għandi tjibet ħafna l-fiżika tiegħu issa. Ġifieri jidher illi Johnny jista' jkun jerġa' jkun parti mit-tim tal-Hamrun. Jekk Johnny jerġa' jġib il-forma li kellu meta kien fl-aqwa forma tiegħu, naħseb dak li jkun wieħed ikun daqs akkwist u akkwist importanti Johnny bla dubju nafu. Issa sieħbet Birkirkara, Valencia. Birkirkara. Qed naqbad nara miegħek. Ma importax. Birkirkara bla dubju kif għadna se jkunu qed iżidu numru ta' players. Sena the weakest link kienu l-ewwel fil-opening round. Ovvjament inti ngħidlek inti meta ġib barranin. Għax aħna ngħidu kemm aħna professjonali, għadna maħniex professjonali illi tibgħat il xi ħadd u jiskawtja plejer u joqgħod jara fil-lob. Irridu nkunu realistiċi, ma maħniex dik is-sistema. Inti tkellem rappreżentant, tkellem aġent ta' plejer, forsi tara l-filmati tiegħu, tara s-CV, tagħmillu medical, u mbagħad kaxxa magħluqa. Ġifieri jista' jkun illi jirnexxi dak il-play, jista' jkun li jaqbad ikun tajjeb, jista' jkun li ma jirnexxilekx. Ġifieri Birkirkara naħseb waħda mir-raġunijiet kienet dik tal-barranin u Alex Satarjano bla dubju li kien plejer li jagħmel id-differenza. Ġifieri Alex Satarjano, Coppola fuq wara. Għandek diġà żewġ plejers li l-istaġun li għadda kienu top form. Ġifieri kienu tajjeb ħafna. Tlift il dawk it-tnejn. U mbagħad ġibt barranin illi ma rnexxewlekx. Hemmhekk ħadbati daqsxejn ukoll. Se jkun hemm akkwisti żgur. Minn barra Coppola, ġifieri midfielder u striker 100% Birkirkara. Irid ikun hemm. Bla dubju li għaddejjem diskussjonijiet, nemmen illi Birkirkara irridu jagħmlu daqsxejn akkwisti mhux ħażin u jridu jirnexxulhom ovvjament biex jerġgħu jġibu lura l-istaġun ovvjament issa minn closing round. Għaliex fl-opening round. Għandek Marsa Xlok id-diżappuntawni. Marsa Xlok l-istess. Riżultati aħjar. Marsa Xlok huwa tim ieħor validu fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu rebaħ lil Hamrun bl-iskortat li ta' wieħed, ġifieri meta jur il-potenzjal tiegħu. Iżda naħseb huwa wieħed mid-diżappunti għax naqas mill-konsistenza u tilef il-partiti mat-timiet il-kbar. Mat-timiet il-kbar tilifhom kollha għax mal-Hamrun tilef l-ewwel logħba ma mbagħad rebħulhom it-tieni partita, jiġifieri mat-timiet medji u mat-timiet baxxi rebħuhom. Jiġifieri jonqoshom dak l-istep biex jagħtu logħba lit-timiet ta' fuq. Issa ħadu plejer illi naħseb li jista' jkun valid ukoll midfielder li mal-Hamrun lab Domantas Simkus lab il-partita tal-Ewropa kollha, naħseb fin-nofs jista' jgħin ħafna lil Marsa Xlok. L-istess ma narax li għandu jkun hemm ħafna bidliet fit-tim ta' Marsa Xlok, imma forsi jista' jkun li jsiru żewġ transfers oħra. Bla dubju t-timiet kollha bħalissa jkunu qed jaħdmu biex jġibu l xi ħadd. Tim qegħdin kwieti ma semmejniehx huwa l-Mosta. Mosta George bat scouts. Dawk imorru għall-players fl-turnament Niġerjan. Dawk hemmhekk jaħdmu ħafna. Sissa ma smajna xejn. Le, Mosta għasina, ġifieri. Biex jġibu beħsibu jġib erba'.
Mosta dejjem jaħdmu. Hawnhekk hu, ġifieri. Eżatt. Beħsibu jġib l-spine. Ġifieri Midfielder, attacker, defensur. Ġifieri biex iġiblek erba' ta' ċertu livell jinbidel kollox, Kemm il-darba ġabu players, ovvjament l-Afrika kemm kbira, jiġifieri players sajbin hemm, l-istess Mosta bid-differenza li Mosta jitlaw jarawhom. Dejjem ħadmu bl-Afrikani, jiena personalment u din hija opinjoni meta pprovaw imorru għas-suq Brażiljan l-istaġun li għadda, naħseb li ma rnexxiex u reġgħu marru lura għas-sistema tagħhom Afrikana. Kif qed tgħid inti dejjem kemm il-darba ġabu players validi u li 4 players, 4 barranin, jekk iġib 4 barranin u jkunu tajbin, jagħmlu lek differenza kbira. Kbira. Ġifieri jista' jkun li Mosta jkunu tim differenti għal kollox fil-closing round. Mela, ħani għaf sekonda biex immorru għal Black Antonieri. Hemm fattur ieħor li qed ikun hemm problema li clubs mhux qed isibu ball boys. U għalhekk batunna din l-informazzjoni. Batinna Chris Vassallo tal-MPL u tajjeb ngħiduha għax il-ħażin ngħiduh, però tajjeb ninsewh ħafna drabi. Mela, il-vantaġġ huwa li jgħinu l-klabs li jsibuha diffiċli biex isibu l-ball boys u tfal minn nies oħrajn ikunu wkoll involuti u esperjenza ta' partiti fi Premier. Fil-fatt, ħibsu gżira il-ball boys se jkunu ta' rendi. Slima ma saxlok, il-ball boys se jkunu ta' msida. Proset il-msida u proset rendi u proset ta' min kellu din l-idea. U koll rridu ngħidu li din il-ġimgħa kien hemm logħba ta' trofi bej Santa Lucia u Fgura. U f'hemm minnhom sparixxew l-ambulanzi, it-tobba, in-nurses, u minn juħsieb il-security u kollox. Għaliex? Minħabba l-fatt li daw kienu ilhom hemmhekk u plasek jiġri li suppost hemm l-MFA minn dis-sena qiegħda li kull logħba jrid ikun hemm ambulanza u tabib. Però mhux bil-fors tkun qiegħda fil-ground. Għandek reġjuni. Premier kollha li tkun fil-ground. Però hawnhekk jien fejn ma naqbilx. Mela kif ikolli t-tifel jilgħab fil-Premier jien u jweġġa' moħħi mistrieħ li hemm l-ambulanza. Ikolli t-tifel jilgħab ma' Santa Lucia jew mal-Fgura dawk miż-żgħar dak jistgħu weġġgħu. Iġi nistennija jiġi fit-trafik li kemm ma tantx ikun hawn trafik kultant fit-toroq imma meta jkun hemm it-trafik. Din ma tagħmilx sens. Jiena ċempilt il-Matthew Paris, il-Viċi President tal-MFA, bniedem id-dejjem insibu kull meta nċempillu, u għetlu jibatli voice over, messaġġ bil-klim tiegħu. U għaw ħanisimgħu flimkien. John, qabel xejn, is-sena tajba lilek u l-semmija kollha tal-podcast tiegħek. Din is-sena l-MFA introduċiet skema fejn tassigura li kull partita li qed tintlab ikollha ambulanza disponibbli, jew ambulanza disponibbli fil-pitch per se, jew inkella permezz tal-programm reġjonali li introduċejna ikollna wkoll dik l-ambulanza dedikata speċifikament għall-sports, speċifikament fil-Kastana għall-futbol. Naħseb li hija inizjattiva tajba ħafna u l-intlaqat tajjeb ħafna. Ovvjament fil-kampjonati
titħaddem din it-tip ta' policy u allura l-istess ħaġa jiġru wkoll dik li hija l-kompetizzjoni ta' trofi u kull kompetizzjoni oħra. Allura jiddependi skont min li ma' timijiet qegħdin jilagħbu li kollok jew ambulanza fissa jew nkella b'mod reġjonali. L-bieraħ kien hemm partita bejn il-Vgura u Santa Lucia, li dik il-partita ovvjament toriġina minn żewġ timijiet li jikkompetu f'dak li huwa l-kompetizzjoni ta' Challenge League u allura tħaddem il-policy tal-ambulanza reġjonali fil-każ ta' dik il-partita. Nirringrazzja għal Matthew Paris ħafna tal-li dejjem insibu jgħinni kull meta nistaqsih xi ħaġa dejjem iġibni. Naf li personali hu ma jaqbilx mhux mal-ambulanza, li mhux dejjem ikun hemm ambulanza, però xi raġuni hemm jista' jkun għandna bżonn iżjed ambulanzi għall poplu, però jibqa' fatt li mhux fair għaxejn li jiena x'nilab ma' tim ma m'għandix ambulanza u għax nilab Premier għandi l-ambulanza. Jien dik ma naqbilx magħha. Ħammur ta' Walter Arxola. Qabżit li l-ewwel. Sibtu, ħanaraw. X'għalilna fuq Pawlu Żammit. Hi John, fuq is-sitwazzjoni ovvjament tal-klabb ta' Sliema bħalissa għaddejjin minn patch negattiv f'dak li huwa riżultati wirjiet. Ovvjament fil-ġurnata tal-bieraħ kellna diskussjonijiet professjonali ħafna ma' Coach Paul. U flimkien wasalna l-konklużjoni li il-Coach Paul jieqaf mill-kariga tiegħu b'effett immedjat. Ta' dan nixtieq nirringrazzja pubblikament lill-Coach Paul Żammit tal-professjonalità tiegħu li wera tul daw id-diskussjonijiet u tul daw 3 snin u nofs. Aħna bħala klabb ta' Sliema għandna nkunu grati ħafna lejh li daw 3 snin u nofs tagħna ħafna, erbaħna flimkien, bdilna anki l-istruttura ta' kif jitmexxa il-technical staff, il-team, etc. U ta' dan pubblikament nerġa' ngħid nirringrazzja ħafna tax-xogħol siwi li għamel lill-klabb ta' Sliema. Ovvjament dan huwa l-futbol. Ma naħsibx li l-ewwel klabb li coachi jiftehmu jiġu terminat il-kuntratt f'partijiet tal-istaġun. Dan huwa l-futbol, irridu ovvjament issa naħarsu l-qudiem. Li nippretendi żgur issa li l-plejers ixamru l-kmiem irridu jerfgħu responsabilità huma wkoll tal-prestazzjonijiet u tal-riżultati mhux sodisfaċenti li kellna sissa. U minn hemm inħarsu l-qudiem u naraw għall-kumplament tal-istaġun. Grazzi Walter u ma stax ikun aħjar. Mill-issa intom il-plejers tidu xamru kmiem. Għax intom tieħdu ħlasijiet ukoll. Mhux hekk jien hekk nemmen. U anka l-coach li Paul Żammit dejjem kien raġel, anka spiċċa b'ringrazzjament u sirt naf ukoll li bejn iż-żewġ coaches li se jintażel wieħed minnhom, Paul Żammit qiegħed mat-tim ta' Sliema biex jgħinhom jażlu l-aħjar coach. U dik hija serjetà kbira. Proset Sliema u proset Pawlu Żammit. Dak kienu il-Blakantunieri, però għandi xi ħaġa oħra toġob lilek. ċaħġa oħra malaj, nieħu din l-opportunità biex nawgura l-Pawlu Żammit biex malaj kemm jista' jkun jerġa' jkun wieħed mill-coaches fil-Malta Premier għaliex żgur li il-Malta Premier jkun tilef coach bħal Pawlu Żammit u
Għalhekk kemm jista' jkun narġgħu narawh malaj jikkowxa. Ximkien Bla dubju, eżatt. ikun Hija telfa, fehmin. ovvjament. Ekku. Il-ħin għadda wkoll, però nixtieq ngħidlek kelli ftit statistika żgħira dwar Ħamrun, ma konx tafa inti. Jista' jkun. Meta l-aħħar li tajtu 6, tajjeb, intom lil Birkirkara l-ikbar rebħa kienet ta' 4-2 fin-91-92. Però din kienet l-iktar 23 darba. Din interessanti. Mill-aħħar gwerra dinjija, ilu ftit. Ilu naqra. Li Ħamrun skurjaw 6 fil-highest division ta' Malta. Kienu taw 6 Birkirkara. U kol, djom li ta' Ħamrun had scored 6 or more in the top league against Birkirkara once in season 61-62, 6-3. Ilu naqra wkoll. Però Birkirkara kienu għalaw 6 ukoll fit-3 ta' Diċembru kontra Hibs 6-0. Ta' 208. F'dak l-istaġun jidher li ħadu l-trofi Birkirkara kontra Ħamrun finali 2-1. Prosit. Ħamrun last match 4-2-5 hija l-istess bħall-ewwel waħda ta' 2-5. Kontu rbaħtu l-Massaxlok 6-1 fil-5 ta' Jannar. Dik kont nafa ta' tajtkom naqra. Dik kont nafa dik. Favur san l-aħħaman Birkirkara. Ara mux intettom li mux jena, ara jena ma tlek xejn. Mux inti. Jena ma tlek xejn. Nirringrazzjak ħafna. Ħafna. Narġa nuża s-servizzi tiegħek. Grazzi. Għax interessanti. Grazzi ħafna. Il-poplu sala wasal il-closing ground. Wasal biex Aħna fadlilna x'nagħmlu. Tajjeb, jiġifieri intom fadlilkom x'tagħmlu ħalli hekk inkunu nafu, però jidher li kulħadd qed jirsisti u kulħadd qed iżid u jtejjeb it-teams tiegħu. M'hemm ħadd lest. Le, ekku. Min taħseb li jirbaħ il-kampjonat? Ma nistax ngħidlek. Min tixtieq? Ma nistax ngħidlek ukoll. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi ħafna. Nirringrazzja lilkom għattu seguna, nirringrazzja tal-ħafna l-lum kelli mort parti l-MFA, ħafna mill-ġurnalisti għettu li aħna segwuh, joġobna, huwa stil differenti, da mhux huwa program ta' discussion, huwa ġast il-podcast tagħna tal-MPL. Grazzi ħafna tal-seguna. Grazzi l-kulħadd u ejja ħankomplu għax issa ġej l-aqwa tal-futbol Malti. Ejja ħankunu hemmhekk. Grazzi, ciao.